Intlaqet b'sodisfazzjon l-aħbar li ġiet approvata b'vot unanimu il-mozzjoni tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista fil-Munxar Damien Spiteri u Paul Kurmi fil-mozzjoni li huma sejħu għall-laqgħa b'urġenza tal-Kunsill Lokali sabiex tiġi diskussa l-applikazzjoni għall proċessar tal-ħmieġ tal-annimali li hija ppjanata li ssir fil-lokalità tal-Munxar. U mistenni li jekk din l-applikazzjoni tiġi approvata u l-proġett isir dan se jħalli impatt negattiv enormi kemm fuq il-lokalità u anke fuq ir-residenti. Matul il-ġimgħa li għaddiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mar fuq il-post fejn indirizza din il-problema u stqar li l-Partit Nazzjonalista se jkun il-leħen tar-residenti munxarin. Fost numru ta' effetti negattivi bid-demmiela, il-Kunsilliera semmew li wieħed mill-impatti l-aktar negattivi ikun il-fatt li kull vettura li tkun qed iġġordan l-iskart li jrejjaħ irid jgħaddi miċ-ċentru tar-raħal kif ukoll minn diversi toroq residenzjali tal-lokalità. Dan minn barra l-inkonvenjenza li se tinħoloq peress li se jiżdied bil-bost ta' traffiku ta' vetturi kbar fil-lokalità matul il-ġurnata kollha. Tali proġett jista' jwassal ukoll għal detriment fuq saħħet in-nies tal-lokal. Il-Kunsillieri Nazzjonalisti sostnew li huwa ta' sodisfazzjon kbir li minkejja l-Kunsillieri Nazzjonalisti fil-Munxar jinsabu fil-minoranza irnexxilhom jieħdu din l-azzjoni f'waqta bris ir-residenti kollha tal-Munxar. Fl-aħħar tal-istqarrija l-Kunsilliera Damien Spiteri u Paul Kurmi wieħdu li se jkomplu jaħdmu favur u jissalvagwardjaw l-interessi u d-drittijiet tar-residenti kollha tal-Munxar.